Rakkomandazzjoni dwar il-liġi tal-finanzjament tal-partiti jinsabu fost il-proposti li saru mill-Laqda Studenti tal-Liġi fl-Università ta' Malta. F'ambjent differenti minn tas-soltu diskussjoni franka, l-istudenti ppreżentaw dan ir-rapport lis-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Ġustizzja Owen Bonici. Clive Gerada, l-President tal-Laqda Studenti tal-Liġi, jagħti raġunijiet wara din l-inizjattiva. F'dan il-każ ukoll ftemna illi għandna ninvolvu ruħna, għandna nipparteċipaw, m'għandniex inkunu studenti passivi, ma għandna nkunu proattivi. Jgħid li r-rapport sar b'ħidma bejn l-istudenti tal-liġi. Finalment, wara li għamilna r-riċerka tagħna bbażat on a comparative legal studies, ħriġna dawn il-set ta' riformi u aħna mbagħad ppreżentajnieh illum lill-Dr. Owen Bonici biex ukoll din tkun another step għall-istudent tal-liġi li jagħti kontribut lis-soċjetà. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari laqab b'sodisfazzjon l-idejat li ħadmu fuqhom l-istudenti. Dwar il-liġi tal-finanzjament tal-partit is-Segretarju Parlamentari qal li din se tkun qed tidħol fis-seħħ sa qabel is-sajf li ġej. Fost oħrajn se jkun hemm limitu ta' kemm il-partiti jistgħu jaċċettaw donazzjonijiet li ma jaqbżux il-50,000 euro. Owen Bonici tkellem dwar kif pajjiżna bħalissa jinsab fl-aħħar post fl-Unjoni Ewropea fejn jidħol dewmien biex jinqataw il-kawżi. Fid-dawl ta' dan il-Gvern għamel 450 proposta li l-effett tagħhom mistenni jibda jinħass wara 3 snin.